Huma 20 il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fosthom Malta li għandhom paga minima nazzjonali. L-ammont tal-pagi minimi varjaw minn pajjiż għal ieħor. L-iktar paga minima baxxa hija fil-Bulgarija fejn din tammonta għal ftit iktar minn 120 euro fix-xahar, waqt li l-iktar paga minima għolja hija dik fil-Lussemburgu fejn il-paga minima tqarreb l-2000 euro fix-xahar. L-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea jaqsam lill-pajjiżi membri fi 3 gruppi għal dik li hija paga minima. L-ewwel grupp fejn hemm pajjiżi b'paga minima ta' inqas minn 400 euro jinkludi 11 pajjiż kollha mill-lvant tal-Ewropa. Malta tinsab fit-tieni grupp fejn hemm kollox 5 pajjiżi il-koll pagi minimi ta' bejn 550 euro u 900 euro fix-xahar. Skont il-Eurostat il-paga minima f'Malta hija ta' ftit iktar minn 660 euro. Fit-tielet grupp imbagħad hemm 6 pajjiżi oħra membri tal-Unjoni Ewropea fejn il-paga minima taqbeż l-1000 euro fix-xahar. Il-Eurostat jagħmel ukoll analiżi ta' kemm huwa l-pis tal-pagi minimi meta mqabbel mal-pagi medji. Minn hawn jirriżulta li Malta huwa t-tieni l-iktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn hemm l-inqas differenza bejn il-paga minima u l-paga medja. Fil-fatt il-paga minima nazzjonali f'Malta hija kważi in-nofs tal-paga medja. Waqt li ftit ta' xhur ilu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ftaħar li f'Malta għandna fost l-inqas differenzi bejn il-paga minima u l-paga medja, fil-verità iżda dan il-fatt jfisser il-numru kbir ta' familji qed jgħixu bidħul li huwa qrib ħafna tal-paga minima. Ftit tal-jimilu stħarriġ tal-Bank Ċentrali sab il-maġġoranza tal-familji Maltin u Ewxin jemmnu li matul is-sena li ġejja il-ħajja ser tibqa' twala waqt li jemmnu wkoll li dan mhux iż-żmien illi fih għandhom jidħlu għal xi spiża straordinarja.